Profili ta' tlieta se jkun qed ilaqqana mal-karattru uniku ta' Father Hilary Taliaferro. Tul il-programm Father Hilary se jkun qed jitkellem magħna dwar l-isfidi kurrenti fis-soċjetà tagħna u l-faxxa li bħalissa qed tkun affettwata minn faqar buħud ibatu dan kollu fis-silenzju. Min iwa, ħossa ħafna id-diffikultà biex ilaħħaq mal-ħajja u biex jittallab. U aħna fejn hu possibbli ngħinu lil kulħadd, fejn hu possibbli, għax mhux dejjem tleħħaq ma' kollox. Għaw faqar ta' edukazzjoni u għaw iżjed bżonn ta' social workers biex jagħtu nies. L-ewwel nett id-droga kisret ħafna familji. U d-droga qed tagħmel ħafna ħsara mentalment lil ħafna żgħażagħ illi mbagħad anki jkunu kapijiet ta' familja li jispiċċaw mbagħad mentalment diżabbli biex jimmexxu familja. Fil-programm se nkunu qed nisimgħu ġrajiet li seħħew fil-bidu ta' ħajtu, dak li nibet l-imħabba lejn l-isport u kif ukoll il-vokazzjoni tiegħu. Hawnni ċans illi nuża hemmhekk u nagħmel skola tal-isports. Dik l-ewwel skola ta' sports. Sports, mhux futbol. Sports, kollox. Infatti ċentru sport edukattiv. Il-futbol ovvjament kien il-number one, għax ġew 400 tifel mal-ewwel għajta tagħna. Imma kien hemm barra l-futbol, kien hemm l-atletika, kien hemm ukoll il-ġinnastika. Profili bi produzzjoni u preżentazzjoni ta' James Aaron Ellul jixxandar il-lejla fit-8:30 fuq Net Television.